Il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li kull ma jmur pajjiżna qed jistabbilixxi prodott turistiku li jagħti l-opportunità li nimxu dejjem aktar lejn turiżmu ta' kwalità. Dr. Abela għal dan waqt l-inawgurazzjoni tal-Verdala Wellness Hotel AX Privilege fir-Rabat. Dan il-proġett fis-sit tal-ex lukanda Verdala jikkonsisti f'residenzi ta' livell għoli u lukanda b'esperjenza distintiva għall-adulti. Akkumpanjat mid-Deputat Prim Ministru Ministru għat-Turiżmu Ejjem Borġ, il-Prim Ministru innota kif l-inawgurazzjoni ta' dan l-investiment qed isir f'kuntest fejn settur turistiku lokali qed ikompli juri tkabbir sostenibbli. Innota kif pajjiżna mhux biss qed jirreġistra riżultati turistiċi pożittivi ferm fix-xhur tas-sajf, iżda anke fil-bqija tal-istaġuni. Dan filwaqt li l-infiq mit-turisti fl-ewwel 9 xhur tas-sena ukoll laħħaq 3 biljun euro li hu kważi 20% aktar minn sena ilu. Dr. Abela żied jgħid li l-prospetti qasnin li ġejjin huma inkoraġġanti xprunati anke mit-tisjieħ fil-konnettività u rotot ġodda fosthom titjiriet diretti mill-Istati Uniti mis-sena d-dieħla għalli twessieħ fil-konnettività qed tagħti lil pajjiżna l-opportunità li jilħaq swieq ġodda u jattira turiżmu ta' kwalità. Dan filwaqt li Malta tkompli tissaħħaħ bħala destinazzjoni ewlenija fil-Mediterran. Il-Prim Ministru saħaq li l-Gvern qed imexxi strateġija li tiffoka fuq turiżmu ta' kwalità, direzzjoni li wkoll irriflessa fil-Viżjoni Malta 2050 li tħares lejn tkabbir sostenibbli u lejn mudell turistiku li jkontribwixxi b'mod aktar b'saħħtu għall-ekonomija u l-kwalità tal-ħajja dejjem aħjar tal-Maltin u l-Awċin.